Christopher Chandler, il-biljonarju minn New Zealand li dan l-aħħar issemma fil-Parlament Ingliż u kien indikat bħala persuna qrib ta' Vladimir Putin b'interessi finanzjarji fir-Russja u b'allegazzjonijiet li kien imdaħħal fil-ħasil ta' flus ġejjin minn dak il-pajjiż fit-tmiem il-ġimgħa li għaddiet spjega kif kien kiseb il-passaport Malti. F'intervista ma' Sunday Times ta' Londra tal-ħadd li għadda, Chandler qal li huwa akkwista passaport rispettat ta' pajjiż rispettat. Meta wasal Malta, qal Chandler tkellimt ma' bank lokali li introduċini ma' Pilatus Bank li jien ma kontx nafu minn Adam. Is-Sunday Times qalet li Chandler imbagħad akkwista l-passaport Malti wara li kien għamel investiment ta' aktar minn miljun sterlina f'Pilatus Bank li fi żmien ta' wara kellu l-assi tiegħu iffriżati u s-sit tiegħu Ali Sadir kien arrestat fl-Istati Uniti fuq akkużi ta' ħasil ta' flus li ma għandhomx jaqsmu xejn ma' Chandler. Chandler issemma ħafna fl-aħħar ġimgħat wara li d-deputat konservattiv Bob Seeley stqar fil-Parlament Ingliż li dan Chandler kellu konnessjonijiet mill-qrib ma' Putin u li fl-2001 kien qed ikun investigat mill-Pulizija Franċiża minħabba dawn il-konnessjonijiet u allegazzjonijiet ta' ħasil ta' flus. Fil-Parlament Ingliż, Chandler kien ukoll akkużat li bil-fondazzjoni tiegħu Legatum en l-grupp li ħadem qabel u wara r-referendum biex ir-Renju Unit joħroġ mill-Unjoni Ewropea, il-famuża Brexit. Waqt li Chandler ċaħad bis-saħħa kollha dawn l-akkużi, fl-aħħar jiem xi gazzetti Ingliżi pproduċew provi oħra li jidhru li jikkonfermaw kemm Chandler u nies qrib tiegħu huma fil-verità qrib Vladimir Putin. Dak li Chandler qal lis-Sunday Times tal-ħadd li għadda fir-rigward tal-kisba minnu ta' passaport Malti iqanqal numru ta' mistoqsijiet rilevanti. Min kien il-bank lokali li skont Chandler introduċih ma' Pilatus Bank? X'sens jagħmel li bank jirrifjuta investiment ta' aktar minn miljun sterlina u jaddih lil bank ieħor? Dan il-bank lokali kellu xi direttivi biex min jikkuntattjah b'investiment ħalli jikseb passaport Malti jaddih lil Pilatus Bank? Jekk it-tweġiba l-mistoqsija ta' qabel fl-affermattiv, min kien li ta' din id-direttiva u lil min? Kien hemm investituri oħrajn li avviċinaw lil bank lokali u dan għaddihom ukoll lil Pilatus Bank? Dawn u mistoqsijiet oħrajn rilevanti huma serji biżżejjed biex iqajmu l-ħtieġa ta' indaġni serja mill-istituzzjonijiet finanzjarji ta' pajjiżna, fosthom l-FIAU u l-MFSA. Iżda fuq dak li rajna jseħħ fl-aħħar sentejn, ftit hemm tama li dan iseħħ.